Skandlu jinten b'xamma ta' korruzzjoni, hekk ġie deskritt il-ħlas ta' 4,200,000 euro li d-Dipartiment tal-Artijiet ħallas f'Jannar ta' din is-sena lil Cities Entertainment biex jieħu lura s-sit magħruf bħala Caffè Premier fil-Belt Valletta b'deċiżjoni tal-Kabinett ta' Muscat. F'konferenz tal-aħbarijiet il-kellima tal-Oppożizzjoni Jason Azzopardi u Ryan Kallus spjegaw is-sekwenza ta' dan il-każ li jmur lura l-Diċembru 2012 meta d-Dipartiment tal-Artijiet dak iż-żmien taħt it-tmexxija tal-Ministru Jason Azzopardi beda proċeduri fil-qorti fil-konfront ta' Cities Entertainment fuq arretrati sostanzjali ta' ċnus. Iżda ftit wara l-kumpanija fetħet proċeduri biex tikkontesta lid-Dipartiment. Xarejn biss wara l-elezzjoni u l-bidla fil-gvern, id-Dipartiment tal-Artijiet u l-kumpanija Cities Entertainment iwaqfu l-proċeduri kontra xulxin. Dan wara li b'deċiżjoni politika tal-Prim Ministru Joseph Muscat, Mario Camilleri, wieħed miż-żewġ diretturi ta' Cities Entertainment, laħaq ftehim ma' John Xiberras, konsulent tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Il-ftehim kien jgħid li d-Dipartiment tal-Artijiet iħallas lil Cities Entertainment is-somma ta' 4.2 miljun euro li jinkludu aktar minn 2 miljun euro u nofs f'pagamenti pendenti ma' Banif Bank marbuta ma' dejn fuq il-post. Aktar minn 220,000 euro arretrati lid-Dipartiment tal-VAT u l-fuq minn 190,000 euro arretrati tal-Income Tax. Minn barra aktar minn 130,000 euro arretrati ta' kontijiet tad-dawl lill-arms. Il-kellim tal-Oppożizzjoni Ryan Kallus spjega li dan jindika li l-Prim Ministru ma' min irid jimxi mod u ma' ħadd ieħor jimxi mod ieħor. Investituri li kellna warajna kellhom dejn mal-bank ta' 2.5 miljun euro. U daw għaliex ma ħallsuhomx lil Banif Bank, il-Gvern ħallashom minn flokhom. U ovvjament jiena rrid nagħmel domanda min hu first time buyer, koppja għada ġdida tiżżewweġ. Jekk hi ma tħallas id-dejn tagħha lill-bank, ħassib il-Joseph Muscat iħallsilha dawn id-djun tagħha? Le. Jekk fl-eventwalità li ikollok maranzjana ma tħallas il-kont tad-dawl, din maranzjana probabbli jaqtawla il-provista tad-dawl. Fil-każ ta' warajna l-Gvern mexa Muscat b'mod differenti għaliex kont tad-dawl f'arretrati ta' 130,000 euro Joseph Muscat ħafirhomlhom u ħallashom mill-but tiegħi u tiegħek. Iżda mhux biss, fost il-ħlasijiet hemm ukoll ħlas ta' 210,000 euro f'commission lil wieħed miż-żewġ diretturi ta' Cities Entertainment tal-irnexxielu jasal għal ftehim. Kien wieħed mis-sidien stess, Neville Kurmi, li waqt l-investigazzjoni sostna li dan il-ħlas kien commission sabiex intlaħaq il-ftehim. Jason Azzopardi saħaq li huwa l-Prim Ministru Joseph Muscat li għandu jwieġeb għal dan l-iskandlu. Qabel l-elezzjoni Joseph Muscat wieħed illi ħajkonna l-iktar gvern accountable li qatt kellu dal-pajjiż mill-indipendenza sal-lum. Wieħed stil ġdid ta' politika. Però bejn il-kliem u l-fatti hemm baħar jikkumbatti. U f'dan il-każ il-gvern ta' Joseph Muscat bih bħala Prim Ministru, però bih ukoll bħala Ministru tal-Artijiet. Dik hija l-accountability u għalhekk qegħdin ngħidu Joseph Muscat għandu jwieġeb, għandu jerfa' responsabilità għax under his watch bħala Ministru tal-Artijiet il-Gvern ħallas 4,200,000 bailout ta' kumpanija li kellha dawn id-djun kollha. Kemm jimxi differenti maċ-ċittadin u mal-pubbliku? Il-Gvern seta' jevita milli jħallas din is-somma billi jiftaħ kawża biex il-kuntratt jiġi terminat minħabba li kien hemm ksur tal-kuntratt. Il-każ kollu huwa mkebbeb f'informazzjoni mistura mill-ġurnalisti li talbu spjegazzjoni kif il-Gvern wasal għal din iċ-ċifra imma baqgħu bla tweġiba. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista diġà talbet l-Awditur Ġenerali jinvestiga l-akkwist mill-Gvern ta' dan is-sit u staqsiet jekk dan l-akkwist kienx imsejjes fuq prinċipji ta' good governance u kienx wieħed etiku u li sar skont il-proċeduri.